scampri o anche il noel d'amato, un ringraziamo al col anche i membri l'ohra del comitato colla che muma għalix blajnuna taħħom għandi jissa kollezzjoni kolla ta' dana il-festival l-anja tal-poplu ħajr speċjali l-Josefina Bejer Grek li verament ħarġet barra minn triqta biex inkunu nistaw il-waslulkom għanijiet diversi, għanijiet li huma maġuna ma dana il-festival l-anja tal-poplu. Kif ġatilkom, dan huwa festival li jaf il-bidu umli tijaw sam lev disamija tlieta u sebajn il-lum din s-sena kenna il-37 edizjoni għalix għal-kem beda fl-lev disamija tlieta u sebajn kena mx snin li il-festival maġiex organizzat festival li għandu l-skop għal-bosta hidma wanka kooperazzjoni bejn il-membri tal-YTC aħna aktar f-edizjonijiet li ġejjin ta' dan għal-programm l-anja tal-poplu inkunu nistaw anka inwaslulkom tarifu nittamaw anka xi intervisti minn dawk li waslu għal dan għal-festival għal-livell li huwa l-lum. Festival li dejjem segwejt minn qalbi jena għaliex għandu element fih li imiss il-qalb tal-poplu Malti, għandu element li huwa maġun ma l-identità nazzjonali tiegħu, kelli opportunità aktar minn darba nkun ġurat fih u anke kelli opportunità li nkun wieħed mill-preżentaturi ta' dana il-festival jekk minix se jeżba kienet is-sena 1998. Intant, il-mużika hija l-element ewlieni. F'dawna 30 minuta. Kelli introduzzjoni kemm xejn itwal nisfoltu, imma dan kien l-ewwel programm għalhekk ħassejt li kelli nwaslilkom dik l-informazzjoni. U ser immorru għas-sena 1992 il-grupp li kien sejjaħ lilu innifsu La Forza del Destino. Il-kompożizzjoni hija ta' Joe Frigeri. Con musica da Dominic Gallia. Il fratello
كله تكوير وفدي بالدارة لأرضي ومجلو وصار فكر في أبيض يوداس السيش تقرار وبقى زي اللولة زكر من تتربار يمين بشين طلول يحزن بين يهم بشاك يهرب حلو من أطول يفضار ديك الكانسونيتا هدتنا لورا السنة 1900 إلا هو 2 وديساين كومبوزيزيوني بحالة موزيكا تا دومينيك غاليا الكليم كينو تا جو فريجيري داوك كينو لا فورزا ديل ديستينو وحنا فدانا البروغرام سند باندلو هفنا طول السنين مرنا وبدينا بروبيو من السنة 1992 وغانيجو أكتر فيċintan, anzi, ħaniġu għall-aħħar edizzjoni ta' dana il-festival, l-edizzjoni ta' s-sena 2013, il-festival li fih kien hemm ukoll bosta kantanti Maltin u Awċin. U għalkemm dina s-silta li sejjer nsemmalkom hija silta li ma ħadet l-ebda premju imma waħda minn dawk is-siltiet li verament intlaqat tajjeb mill-udjenza li kien hemm presenti fit-teatru tal-Università, teatru Sir Temis Ammit, li kien maħnuq bin-nies, sami jgħid li kważi bregola ġenerali il-Festival l-Anja tal-Poplu għal-bosta edizzjonijiet, eċċezzjoni ta' ftit snin, dejjem kien jixxandar, kien jiġi prezentat aktar milli jixxandar f-teatru fil-bidu tiegħu kien isir budjenza aktar ristretta. Imma meta beda jisir fil-pubbliku għal-bosta snin bħal maġara anka din istena ta' qabel u anka ta' qabel kien qed isir fit-teatru. Għal ftit ta' żmien kien qed ittieħed id-deċiżjoni li l-festival isir fi-studio televiżiv. Imma naħseb li l-YTC irrealizzaw li kien żball għaliex il-festival tal-Anja tal-Poplu jitlob li jkollok dik l-udjenza, dik in-naturalezza li jkun hemm ġewwa sala, ġewwa teatru, xi ħaġa li fi-studio tat-televiżjoni għall-inqas fl-ambjent Malti hija nieqsa ħafna u ħafna. Mela, ħaniġu għall-edizzjoni ta' dina is-sena. Dan huwa grupp tas-sew ħelu, huwa grupp minn Għawdex. U l-grupp isejjaħ lilu n-nifsu taverna. U s-silta li sejjer insemmalkom hija di bit-tof u matof. Klinta Rita Paċ, mużika ta' Giorgio Bonello. We'll be right back.
nofsni jawġi ma nafx. Imma dina l-kanzunetta laqtet nifhem u nistqar magħkom ma nistax nifhem kif bir-rispett kollu taħx nirrispettaw id-deċiżjoni tal-ġurija kanzunetta bħalli li hija tant sinonima. Tant għandha karatteristiċi li huma karatteristiċi ta' festival tal-għanja tal-poplu ma ħadet l-ebda post, ma ħadet l-ebda premju. Imma f'kull festival dawn l-affarijiet kienu jiġru, għadhom jiġru u jibqgħu jiġru, u ta' kull sabiħ ukoll is-sorpriżi ma jonqsux kemm jekk ikunu sorpriżi sbieħ u kemm jekk ikunu sorpriżi koroħ. Imma mbagħad niġu aħna x-xandara u diski bħal daw nuru il-femiet tagħna u anke indoqhom minkejja li kif għadna ma ħadet l-ebda premju mingħajr ma naqsu il-prestiġu ta' dawk li ħadu il-premjijiet tafux għaliex kien hemm ħafna u ħafna materjal tajjeb fl-edizzjoni ta' din is-sena tal-għanja tal-poplu. Ħammorru issa għas-sena 1994. U għandna kanzunetta li l-kliem huma ta' Frederick Camilleri u fil-fatt il-mużika hija ta' Mario Fenech Caruana. Mario Fenech Caruana huwa wieħed minn dawk l-awturi u l-kompożituri li tant ta' sem mhux biss fil-festival l-għanja tal-poplu imma anka festivals oħrajn li jiġu organizzati fil-Gżejjer Maltin. Mela, l-aħwa inkorvajja mill-sena 1994 nistħajlek. Lill-għanja tal-poplu, miħaj tuħni mikħalles. Thank you.
l-aħwa intorfajja mill-edizzjoni tal-Festival Rania tal-Poplu tas-sena 1994. Il-kanzunetta kienet Nistħajlek. Il-kantanta Merga hija waħda mill-pjunieri mhux biss tal-Festival Rania tal-Poplu imma anka waħda mill-pjunieri tal-attivitajiet li kienu jorganizzaw il-YTC. U anka qabel il-YTC il-kantanta Merga kienet kantanta li fis-snin 60 kienet fuq quddiemnet kienet waħda mill-iktar kantanti popolari fix-xena mużikali Maltija. Merga niftakruha tagħti is-sem tagħha għall-bosta kompożizzjonijiet tal-Mibki Johnny B. Kassar, ir-Rabti Johnny B. Kassar li tant ħadem bris il-kanzonetta Maltija. U anka Merga kienet ukoll waħda minn dawk li tawsemhom fir-recordings storiċi li ħarġu il-YTC f'dawk li huma anka long plays b'temi reliġjużi niftakru fil-lum nsibuhom anka fuq CD fil-recording ikun li trid int u anka fil-recording kartolina. Illum se nisimgħu il-kanzonetta mis-sena 2003. Kliem u mużika ta' Albert Friġieri, Merga se nisimgħanna il-kanzonetta mhux għal-midali u permezz ta' dina il-kanzonetta inkunu nistgħu nirrealizzaw kemm il-ġeneri differenti, kemm l-istili differenti f'dik li hija mużika u anke lirika huma tipiċi tal-Festival Millania tal-Poplu. Mela il-kantanta Merga mhux għal-midali. Għalik kull trija dritta, għalik kull ħsibu għaċċar. Għalik m'hemmx forsi jew kieku li modi għad-dawma. Għalik il-ħajja bħall-logħba li tirbaħ u titlax kuljum u tifraħ kull darba li tirbaħ jekk taqa' terġa' tmur. U jien ma nafx imos sidri jiġelek tgħix b'dan il-mod. Ġo dinja mħawda fosta nġel int tibqa' wieqa f'sol. Biex tgħid lesta minn kollox u xejn ma tieħu bik bir. Tbissima dejja fuq fommo u terfa mit-salin. Sarstek jewin tal-qawsanna f'qalbek l-ebda f'uspett. Tola mal-mewġ ta' kull ziffa u t-tir isek farfett. U jien ma nafx imos sidri li ġielek tgħix b'dal-mod. Ġo dinja mħawda fosta nġel int tibqa' wieqa f'sol. Għalik xejn mhu impossibbli, għalik xejn ma jidher tqil. Il-ħolm mhux hemm biex toħolmu ma biex twettqu dak il-ħin. Ebda gazzetta ma tafek u ħadd ma jintervistar. Taħdem bl-għajda fil-moħbir midalji ħadd ma tar. U jien ma nafx inos sidri li ġielek tgħix b'dal-mod. Ġo dinja mħawda fosta nġel int tibqa' wieqa f'sod. Kemm nixtieq nafx inos sidri li ġielek tgħix b'dal-mod. Ġo dinja mħawda fosta nġel int tibqa' wieqa f'sod. Kliem u mużika ta' Albert Friġieri, il-kantanta Merga, mis-sena 2003, mhux għall-midali. Jekk xi ħadd għandu l-impressjoni li fil-Festival Millania tal-Poplu, dawk foskom li qegħdin tisimgħu dan il-programm forsi m'intantx intom mitħla
تدانا الفستيفال يا كانكم لديا اللي يفدانا الفستيفال ما يكون شيء يخدو سم زازاخ عندكم زبال كبير عندي في السنين ريجنتي دانا الفستيفال نستاو نايدو ليجي دومينات من element زازوخ ودانا هو فاتور فرامنت من الزباخ قليش الزازاخ و لادولو الشنتي وما الفتور تال بوبلو مالتي وواوتي اللورة يكام من ترس وهم حفنا ترس قوي من الزازاخ مالتين وواوتين في الكانسونتة مالتية عنا الفين نكونو هينيا لي الكانسونتة مالتية عندا جاييني سبيخ و personalment jiena qiegħed nara forma ta' interess ġdid, fenomenu ġdid, anka gruppi qegħdin jinbtu u jirrekordjaw għanijiet bil-Malti. Il-ħasra x'inhi li huma ftit l-istazzjonijiet radiofoniċi li jagħtu il-promozzjoni u anka li jdoqqu diski Maltin u Awċin. Imma anka dal-istazzjon permezz ta' dana il-programm u permezz ta' programmi oħrajn. Iħad jati u koll il-kontribut tijaw. U għet najdan għalix għandi għawnek recording ta' tfajla zazua Kylie Coleiro. Kylie kienet ħadet sem fl-edizzjoni ta' zazax u adolescenti ta' l-Festival Lania tal-Poplu fis-sena 2006. Fuq klim ta' Deo Grek, mużika ta' Andrew Zammit, l-vuċi sabiħa ta' zazua Kylie Coleiro, Silta jisema Klim ta' Kuraġġ. Semija il-ħin għad-dispozizjoni tagħna f'dana l-ewwel programm mis-sensiela mill-Lania tal-Poplu għadda dak li mbierek tal-oġġi u t-temi differenti li referejt għalihom tkunu tistgħu tikkonfermaw dak li għad tanka mill-kanzunetta li għandi l-est tagħlikom issa.
Krim ta' ġewem Farrugia fil-Verna, l-aħħar kantinet li għandna lilkom, nixtieq nirringrazzjakom tal-li ġobkom segwu dan għall-programm. Vena umoristika tipika ta' Herman Bonaċi li seri kanta l-kantinetta Tort tal-Allot. Għaw li mekalli fissalmilkom u jixtieq ilkom is-saħħa. Għal-ġimgħa d-dieħra kallajri, is-slim. Bitsat l-molla, et juġaw il-ġogi kolla, u saħajja, kolla s-sej, fil-papot. Torta dat l-allot, dat il-missun għallot. Nara t-tifel xaru folta, kolla ġel. U fil-mera nara l-ħara kważi mvel Naħseb biss taqbad mir-roda Ma nistax nil-best tal-moda Kollox nagħmel f'attenzjoni Xejn bl-addox Torta dak l-allox Dak il-misħun għallox Il-lumet nejra l-meta konzaj, l-meta konzaj. Il-lumet nejra l-meta konzaj, l-meta konzaj. L-meta konzaj. Para saza jam l-arja mat fajlit, un-iftakar x-tempot namel x-merijit. Dan ismin, il-sib li sewa, il-truna noq ġewa, għasillu, il-batterija, nislet kotx. Torta dak l-allox, dak il-misqun għallox. Il-lumet mejra l-meta konzaj, għal-meta konzaj. Sawliti ġuwandi għal-pari Sinna milaċ tal-papa immuħari Muxter sofri lebda dannu Għax tal-waq jamlu minnannu Jino xieħa nidu gox Nisor buskot Torta dak l-allox Dak il-maħbul għal-lox Il magnifico nera al metà con sai, al metà con sai.